il premju ħaddim tas sena nata l dum Viktor Grek għal karattru bi kwalitajiet u għalit ta' valuru ta' aspirazzjoni għas soċjetà Maltija. U ċeremonja l inżammet mill presidenta Malta George Vella u għal il premju nazjonali ħaddim tas sena u ċertifikat prestigjus li jixet il-bżulija u dedikazzjoni tal ħaddimat għana. Verament sabiħ importanti li niċċelebraw dawn l-individu fostna li għandhom karattru bi kwalitajiet u għalit ta' valur u li huma ta' aspirazzjoni kif jiddu tajjeb, ħat ma' u maħluq biex jibqa wahdu. Kol ħat għandu bżonn l-xuxin. U veru kol il-fat li kull individu jista be'milu jgħamil differenza. Kull individu għandu l-potenzjal li jgħati kontribut. Determinazzjoni u brida tajba u b'saħketa, kull individu huwa għakapaċi li jilħa miljiet ġodda. Apparti li dun Victor Grek, rebaħ il-Premju Nazjonali ta' ħaddim tas sena Renzo de Gabriele li jmexxi l-anzjanita' attiva u kura fil komunità nata l-Premju ta' Kap ta' sena għal kategorija Team tas sena ġi rekonoxxut direttorat al kura ta' dimensja fil waqt li Multivend Services ġew rekonoxxuti bħala organizzazzjoni li tipromuovi l-bilanċ bejn ix u l-ħajja privata. Al-Premju għall-ħajjar imprenditura għal din s-sena kienem Jacques direttur maniġerjali tal-kumpanija Centro Casalinga. Dan fil li premju għall-aktar meċċeja zazu speranti kinem Geraldine Spiteri Lukas, CEO ta' Multa Business Registry. Fondazzjoni nadżeritu kolam li tal-dini ċeremonja fejħadu l-premju għall-aktar kumpanija li t-promuvi responsabilta soċjali. L-Aġenzija Kulturali għall belt Van Lett taħadu l-premju għall-aktar organizzazzjoni inklusiva. L-axar premju nata l-Albert Marshall fil-kategorija tal-Lifetime Achievement. Was il-President Ferra l rebbiħu nominati kollha tal-Premju Nazjonali tas-sena u tkellem fuq kif ix-xogħol jgħin l-bniedem jikber jiskopri u jiżviluppa talent u kapaċitajiet tiegħu. Għalhekk aħna ngħidu l -xol u wasal mura tal-ġisem. għal kidmietna ta' tina sens iktar ta' saħħa, ta' identita' ruol produttif kontest soċiali iktar wisa. Il-President għal-ridu f-mohna l-ħaddim u l-angba rizorsa li għanna f'Malta. Il-President Għorġ Vella għal-kif pajizna u għal-mimli bħaddim kompetenti u kapaxi li l-esti għamlu aktar mill-li u għamistenni minnom biex joffru servist ta'